L-eks kummissarju tal-Pulizija Lorenz Kutajjar ingħata impjieg mill-Ministeru għall-Intern bħala konsulent dwar is-sigurtà pubblika u l-loġistika pakkett ta' 31,000 euro fis-sena. Din l-aħbar ġiet żvelata mill-Gazzetta In-Nazzjon. Kelliema għal Ministeru tal-Affarijiet Interni li issa huwa mmexxi minn Byron Camilleri ikkonfermat li Kutajjar intażel bħala konsulent għax għandu 35 sena ta' esperjenza fl-organizzazzjoni ta' sigurtà l-avvenimenti nazzjonali u pubbliċi. Din il-ħatra l-ġdida għalih tasal biss ftit jiem wara li tħabbar li kien se jirreżenja minn kummissarju tal-Pulizija wara biss 3 snin fil-kariga. Dan wara kritika qawwija kif Kutajjar huwa meqjus bħala l-persuna li ma milx wisq biex jinvestiga rapporti ta' korruzzjoni li jinvolvu nies li għandhom rabta mal-Gvern Laburista. Kollox jidher li għal din il-ħatra hemm qbil bejn Kastilja issa mmexxija minn Robert Abela u l-Ministru Byron Camilleri. Dawk li tkellmu ma' in-Nazzjon rew is-sorpriża tagħhom għal ħatra ta' konsulenza fil-Ministeru tal-Intern. Dan mhux biss għaliex Lorenz Kutajjar fl-era ta' Joseph Muscat u Keith Schembri ma milx dak li kien mistenni u mixtieq, iżda anki għaliex tul l-aħħar snin kien hemm nuqqas ta' ġustizzja fit-tiftix dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Uħud sa anki qalu li għalkemm issa hemm Robert Abela minflok Joseph Muscat, l-istess nies li tneħħew reċentament għadhom xorta waħda jimirħu l-uffiċini tal-Gvern. B'ħatra bħal din turi li kollox se jibqa' l-istess għajr biss it-tibdil fl-irwoli. Ir-riżenja ta' Lorenz Kutajjar minn Kummissarju tal-Pulizija ġabet magħha numru ta' reazzjonijiet fost l-oħrajn tal-Oppożizzjoni li tenniet li din ir-reżenja saret 2.5 start.